Il-Prim Ministru Robert Abela se jingħaqad mal-bqija tal-mexxija Ewropej għal summit d'urġenza l-Kunsill Ewropew li se jsir fi Brussell il-ħamis. Dan is-summit ta' emerġenza se jiddiskuti l-aħħar żviluppi dwar Greenland u kif il-President Amerikan Donald Trump qed jinsisti li hu din il-gżira li taqa' taħt ir-renju tad-Danimarka. Kien il-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa li l-ħadd filgħaxija ħareġ stqarrija bil-pożizzjoni tal-Unjoni Ewropea fosthom li tkun rispettata l-liġi internazzjonali u kif ukoll is-sovranità ta' kull pajjiż. Costa tenna li l-Unjoni Ewropea kommessa tappoġġja lid-Danimarka u lil Greenland kontra kull tip ta' pressjoni jew intimidazzjoni. Il-ħadd stess l-ambaxxaturi tal-Unjoni Ewropea waslu fi qbil li jiġu intensifikati l-isforzi biex jikkonvinċu l-President Amerikan Donald Trump ma jimponix tariffi fuq il-pajjiżi Ewropej li qed jagħtu l-appoġġ tagħhom lil Greenland u Danimarka filwaqt li ġew ippreparati miżuri ta' retaljazzjoni fil-każ li ma jirtirax tali tariffi. Fuq Facebook, Dr. Abela qal li quddiem din l-inċertezza globali, Malta se tibqa' tieħu deċiżjonijiet favur l-istabilità internazzjonali u fl-aqwa interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Is-sibt li għadda, Trump ħabbar li mill-ewwel ta' frar se jimplementa sensiela ta' tariffi fuq 6 pajjiż tal-Unjoni Ewropea, id-Danimarka, l-Iżvezja, Franza, il-Ġermanja, l-Olanda u l-Finlandja, kif ukoll ir-Renju Unit u n-Norveġja, sakemm jintlaq l-iskop tiegħu li tiġi akkwistata Greenland. Waħda mill-għażliet li l-mexxija Ewropej qed jaraw li jistgħu jintroduċu u pakkett ta' tariffi fuq importazzjoni mill-Istati Uniti li ammontaw għal 93 biljun euro u jistgħu jiġu effettivi awtomatikament fis-6 ta' frar. Minn barra hekk qed jiġi kkunsidrat id-dħul tal-Anti-Coercion Instrument li s'issa għadu qatt ma ġie attwat. Dan anke jlimita l-aċċess għal tenders pubbliċi, investimenti u attività bankarja jew jirrestrinġi il-kummerċ fis-servizz li fihom l-Istati Uniti għandha surplus bħas-servizzi diġitali.